tant sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru Roberta Bela. Is-serata tajba lil kulħadd, insellmilkom daw kollha li jinsabu magħna ġewwa l-imsida, insellem dawk ukoll li qegħdin f'xandira diretta magħna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Nilqakom għal din l-attività politika ġewwa l-imsida bit-tema is-saħħa lil Maltin li se twassalna għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Qabel ma nagħtu bidu għal din l-attività politika sewwa u xieraq li naraw min ser jikkandida ruħu fuq din il-lokalità tal-imsida fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali li ġejjin. Dan huwa it-tim li għandkom ġewwa l-imsida. Martin John Aġus. Margaret Baldacchino Cefaj. Jean-Claude Borch. Emmanuel Brincat. Nicholas Joseph Kirkhope. U Andrew Mallia. Ma dan it-tim sabiħ ta' kandidati hawn ukoll Alexander Kalleja Zammit. Iżda llejla ma setax ikun magħna għaliex jinsab indispost. Bekk issa nagħtu bitu għal din l-attività politika. Nistieden l-ewwel kelliem sabiex jindirizza din l-attività il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Clint Azzopardi de Flores. Ħbib tiegħi, grazzi ta' din il-merħba. Timluna kuraġġ, aħna bormla ngħidulu kuraġġ ta' sur, bla tendenza dejjem tikber tagħkom f'dawn l-attivitajiet. Ħbib, il-bieraħ ħabbart fuq il-mezzi soċjali li llum se nkun qiegħed nagħmel diskors importanti. U għalhekk li aċċettajt li nitkellem hawnhekk ġewwa l-imsida. Il-lokal tal-imsida huwa lokal li jġibli ħafna mħabba għal fatt li meta inħabbat il-bibien hawnhekk in-nies dejjem isemmuli lill-missier Rej. Ġilli niltaqa' ma' nies u jgħiduli il-papa ta' Rej, Azzopardi George, kien ħallas li l-outing tal-iskola għax ma kenniex minn fejn. Kien raġel umli, twajjeb jien ma nafux li f'ħajtu dejjem en lill-ajru. U forsi bir-raġun intom tgħiduli dan x'għandu x'jaqsam mat-tema tal-lum. Meta niġu fid-dinja nistgħu nażlu li jew nagħmlu it-tajjeb jew nagħmlu il-ħażin. U bħal Papa ta' Rej George u eluf oħra hawn ħafna nies illi jagħmlu tajjeb. Infatti għandna 3 għażliet f'ħajjitna meta niġu fid-dinja. L-ewwel waħda hija li tagħżel li toqgħod gallerija u ma tagħmel xejn biex tajn il-lajrek. It-tieni għażla hija li meta tara lil-lajrek batut tagħmel aktar affarijiet biex tkabarhom, sinonima ma' ċertu nies fil-pajjiż. U t-tielet għażla hija li meta tara lil-lajrek fil-bżonn tidħol bis-saħħa kollha sabiex tgħinu u tellu il-fuq kif qed jagħmel il-Prim Ministru tagħna. Huwa dan li jiddistingwina minn ħaddieħor. Aħna il-partit tal-imħabba. Aħna il-partit li żied il-pensjonijiet.
żied il-carers grants, ta' id-drittijiet ċivili, is-sussidja d-dawlu l-ilma u l-fuels, l-first time buyers. Ħareġna minn pandemija b'saħħitna u dan kollu grazzi għal Partit Laburista, il-Moviment Laburista, il-Prim Ministri li kanna u il-Prim Ministru Robert Abela. Dan ejja nfakkarkom li ġie siġillat fl-elezzjoni li għaddiet b'40,000 vot distak. U għal-Partit Laburista illi qiegħed jiggverna dan il-pajjiż b'mod leġittimu. Ħadd ieħor moħħu biss biex jagħmel il-gwerer qalu, issa oħra, gwerer qaddisa. Jien ma nafx li ma gwerer huma qaddisin. Jew lanqas qed nipprova nifhem. Afżajtkom li hemm moħħhom fil-gwerer. Toħroġilhom naturali. Laqqas jifilħu toħroġ b'mod naturali din tal-gwerer. Però ħbib tiegħi qogħdu attenti għal dak li qiegħed jintqal. Iflu kull kelma li qiegħda tintqal. Kollox minn suċ bitzilla sabiex jiddevjaw l-attenzjoni minn fuq dak li għandhom ippreparata lina wara 8 ta' Ġunju il-Partit Popolari Ewropew li minnu huwa magħmul il-Partit Nazzjonalista. Jekk ma tafux bħalissa, il-President Vladimir Putin qed iħejji għall-eżerċizzji militari bl-armi nukleari. U din hija elezzjoni tal-Parlament Ewropew li ħadd iddeċiedi fejn irridu mmorru bħal-Ewropa. Id-devjazzjoni hija waħda mir-raġunijiet illi ma jridkomx tkunu tafu x'inhu jiġri fl-Ewropa. Meta tkellimt fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista waqt il-jum ta' 8 ta' Ġunju tal-2024 huwa jum ferm importanti għal pajjiżna. Rid tinfisser li min irid jiddevja l-attenzjoni bħalista kollox anke b'inkjesta qed jagħmilha biss sabiex aħna ma nibqgħux iffukati u nikxfu il-qerq tal-armamenti u l-gwerer illi qegħdin jiffomentaw. Weġġathom sew li kxifnihom. Qalu li anke persuni li qegħdin internament fid-Dar Ċentrali l-Pjetà iridu li din l-elezzjoni tkun immonopolizzata biss b'dak li għaddej bħalissa u jħarbtu n-narrattiva tagħna ħalli ma nibqgħux nikxfu l-qerq tagħhom tal-armamenti u l-gwerer li jridu. U naf kif jaħdmu għax kont hemm f'nofshom. Il-korriduri ta' Brussell nafu kif jaħdmu aħna, hemm konna f'nofshom. Nisimgħuhom 8 snin sħaħ ikkasbru lil Malta. Xi ħadd il-ġimgħa għalli Clint, għalli qed ninkwiet għalik. Qatlu il-għala. Għalli għax b'dak illi qiegħed tajt qed tirriskja ħafna u nibża li jiġrilek xi ħaġa. Qatlu tibżax. Jekk ikun imnalla li jiġri, ħalli jiġri. Jien qatt ma bżajt ngħid il-verità. Qatt. U ta' qabilna anqas mill-infern ma beżaw għall-ideali tagħhom saħansitra ġew anke mitfuna fil-misbla għall-ideal tagħhom. Aħseb wara kemm se nibżgħu nibqgħu ngħidu l-verità u nikxfu l-qerq kollu tagħhom. Nemmen bisħieħ li dak li qed iseħħ huwa biss skript minn suġ minn persuna qrib l-establishment li ma ħafira qatt li tneħħa mill-kariga, tant illi meta kont Brussell skoprejt bosta affarijiet u għadu ma milx vendetta kif kellu jagħmilha. It-timing ta' din l-inkjesta ma jaqafx biss ma' Joseph Muscat, anzi ngħid illi se jibda miegħu għax irridu nassistu għal ħafna affarijiet fosthom li jħarsu l-pożizzjoni tagħhom
fi Brussell u se nispjega b'mod ċar għatta fuq il-medja imma ħan irrepetija hawnhekk. Peress li risaq fit-tmiem it-terminu ta' President tal-Parlament Ewropew għal membri tal-Partit Popolari Ewropew, ħasbu fi pjan ta' kontingenza. Tant li ridu anke jitfaw teba fuq il-kummissarju innominat Dr. Chris Fern. Għala, għatejdu il-għala. Fl-aħħar snin il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, ollit il-profil tal-Parlament Ewropew fuq l-affarijiet barranin. Staqsejt li l-nifsi imma din għaliex qiegħda tagħmel hekk meta din laqqas bissija kompetenza tagħha. U minn Brussell għaluli għamlitu għax trid kariga anke ta' rappreżentant oli fl-affarijiet barranin li bħalissa hija okkupata mis-soċjalisti. Hemm qbil ċar bejn il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u anke Roberta Metsola sabiex tieħu dik il-pożizzjoni u jgħinu lil xulxin. Mela lek dik l-aġla kollha sabiex imorru flimkien Iżrael, l-aġla li birku ċenoċidju hemmhekk, għalhekk dik l-aġla li kellhom jiena meta nara l-affarijiet kif isiru ngħid illi huma nies mingħajr kuxjenza. Infatti, fil-manifest tagħhom il-Partit Popolari Ewropew ipproponew kummissarju għad-difiża. Insomma, jien insejjaħlu kummissarju għall-gwerra. U dan sar sabiex jekk Roberta Metsola jirnexxiela tieħu l-kariga tal-affarijiet barranin, jisseparaw il-kariga tal-militar u jitneħħa minn taħta sabiex ma tidirx kera. Kollox maħdum bit-silla. Pero nagħmel appell wieħed minn hawn u l-appell ħanamlu darba lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Oqgħod attenta. Ir-raġuni li riċentement ma ridux li fil-Parlament Ewropew tkun diskussa inti u l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni lejk ibiss sabiex tinżammer fuqha fil-komma. Ħalli meta Roberta Metsola titfa' saqajja fil-Kummissjoni Ewropea tuża minn taħt biex imbagħad lilek ittajrek u tieħu anke postok hemm fuq. Fimna sew xi tridu. Mhux ta' bxejn li qatt ma rittuna hemmhekk fi Brussell inna laburisti. Napplikaw 10 darbiet, 12 darba u ma tażlunix. Però se nirreżistukom bil-qawwa kollha. Irrid nara li ngħix f'Ewropa f'armonija, li narfu ngħixu mal-ġirien tagħna mingħajr gwerer u mingħajr firdiet. Irrid li l-Prim Ministru tagħna jibqa' għaddej b'mandat b'saħħtu bil-ħedma tiegħu ħankomplu insaħħu lil Maltin għax id-dritt li nħarsu n-newtralità tagħna ta' pajjiżna huwa tagħna il-Maltin, id-dritt li ngħixu fil-paċi mingħajr persekuzzjonijiet huwa tagħna l-Maltin, id-dritt li ngħixu fis-soċjetà ġusta huwa tagħna l-Maltin, id-dritt li nipprovdu proġetti aktar ekoloġiċi u ħodor huwa tagħna l-Maltin, id-dritt li nsaħħu d-drittijiet ċivili huwa tagħna l-Maltin, id-dritt li nirreżistu lill-establishment huwa tagħna l-Maltin. U d-dritt li ngħixu flimkien mingħajr firdiet huwa wkoll tagħna l-Maltin. Għalhekk nappellalkom erġgħu kunu magħna ħalli nikdbu l-istorja flimkien, nagħtu mandat b'saħħtu lil Robert Abela tax-xogħol kbir li għamel f'pajjiżna. Oħorġu vvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista ħalli niddefendu pajjiżna minn dawk li lesti jagħmlu ħsara u nagħtu s-saħħa lil Maltin u s-saħħa lil Robert Abela. Grazzi lilkom. Sinjuri, issa wasal il-ħin sabiex jagħmel l-indirizz tiegħu il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela.
l-msida ta' dil-merħba sabiħa, grazzi minn qalbi. L-msida, lokalità b'istorja twila ta' attivizmu li tat lil dal-moviment irġiel bħal Ġużellu l-Mercer li għax iġġiela tal-ħaddiem l-establishment difnu fil-miżbla. Qegħdin hawn fi pjazza li tfakkar nies bħal Ellu l-Mercer li l-ħaddiem u l-ġlieda li kellna nagħmlu biex niksbu dinjetà. Id-dritt tal-pensjoni, id-dritt tal-lif imħallas, id-dritt tal-paga minima. Drittijiet li sabu dejjem lil minu komdu jiġġieled kontra tagħhom. Imma x'konna maqudin tejjibna l-ħajja tal-poplu, tejjibna l-ħajja taż-żgħir. Is-saħħa lil ħaddiem illi ta' dan il-moviment li jrid jibqa' jagħtiha fis-snin illi ġejjin. Inħloqna lek u dan it-twemmin irridu nibqgħu nġorruh magħna dejjem. Ħidmietna mbagħad f'dawn l-aħħar snin kienet dejjem iffokata fuq illi ntejbu l-qagħda tal-ħaddiem u hekk se tibqa' fi żmien li ġej. Qabel xejn il-ħaddiem tittoħloqlu l-opportunità biex jaħdem. Illum għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kellna f'dal-pajjiż. U tiftakru intom mhux daqstant żmien ilu fejn kienu jkellmuna dak bla xogħol u jitkarbu għall-impjieg. Illum jiġi min iħaddem u jiġri biex isib ħaddiema. L-ekonomija tagħna ħolqot impjiegi ta' kwalità. 9 minn kull 10 Maltin illi daħlu fis-suq tax-xogħol f'dawn l-aħħar 10 snin kienu managers, professjonisti, jew nies illi jokkupaw karigi tekniċi. 9 nitkellmu minn kull 10 ta' żieda ta' karigi illi kellna f'dawn l-aħħar 10 snin. Mbagħad dan huwa iċ-cheap labor illi tajjad bih l-oppożizzjoni. Mur hemm minnhom. Ir-rata ta' impjiegi f'pajjiżna qabżet dik fl-Ewropa. U għaliex? Għax ma xħetniex biżijiet fuq min iħaddem. Kontrarju dan, kontrarju għal kif ġara madwarna. Jew bħalma kien jiġri fi żmienhom meta kienu fil-gvern. Jekk qabel ma kienx jaqbillek li taħdem il-familja kollha xit-tieni paga kienet jixrobilek iċ-childcare. Dik kienet ir-realtà li kellna f'pajjiżna. Aħna tajna childcare b'xejn lill-ġenituri. Jekk tibda taħdem kont tmur minn taħt, aħna daħħalna fis-seħħ sistema ta' tapering tal-benefiċċji soċjali. Eluf li kienu fuq il-benefiċċji soċjali minn flok daħlu jaħdmu fis-suq tax-xogħol. Jekk qabel ġenituri bidħol baxx kienu jsaqsu jekk hux worth it li tidħol taħdem, aħna daħħalna lil-work benefit. Qotja sa massimu ta' 1,500 euro għal kull wilt. Dik hija l-qalb soċjalista. Dak hu l-partit tal-ħaddiema. Dak huwa l-moviment tal-ħaddiema. Fuq kollox dan huwa l-partit li kien hemm għall-ħaddiema fi żmien ta' kriżi. Mhux biss il-ħaddiem ma xħetnilux biżijiet ġodda, imma jekk faqetka pandemija tajna il-wage supplement u għax l-istess pandemija mbagħad u l-gwerra u l-gwerer ħolqu kriżi fil-prezzijiet tal-enerġija. Aħna konna dak il-moviment li tajna tarka lil ħaddiem u żammejna l-prezzijiet stabbli. Ara ħadd ieħor fl-2008 kriżi qiesha bħal opportunità biex ħoloq biżijiet ġodda fil-pajjiż. Kriżi tal-enerġija ferm miċken minn dik preżenti u minn flok żamm prezzijiet stabbli żiedhom bid-doppju ta' kemm kienu għolew minn barra. Wieħed li naqqas it-taxxi
Iżda minn flok, minħabba l-maltemp illi qal li kien laqtu, spiċċa ntaxxa lil dawk li kienu fuq paga minima. Araħna, sena wara sena wara sena, jiġri x'jiġri dak li wedna wettaqnieh. Naqqasna l-income tax, naqqasna it-taxxa fuq l-overtime, naqqasna t-taxxa fuq il-part-time, eżentajna mit-taxxa lil dawk fuq il-paga minima, eżentajna l-pensjoni tal-gvern mit-taxxa. Aħna mhux tal-li neħħejna t-taxxa li ħadd ieħor tefa' fuq il-paga minima, iżda saħansitra tajna l-akbar żieda fil-paga minima nazzjonali. Il-ħaqna ftehim storiku, il-ħaqna patt soċjali biex inżidu l-paga minima. Ftehim li l-oppożizzjoni tafu x'għamlet? Ibbojkottjatu. L-istess mbagħad bħalma l-oppożizzjoni hija kontra iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni illi għadkom kemm irċivejtu. U ħanfakkarkom ukoll hawnhekk xi proposta kienu għamlu ftit aktar minn sentejn ilu, proposta li jnaqsu t-taxxa ta' dawk li jaqilgħu l-iktar u jneħħu l-għajnuna li żgħir araħna. Aħna mhux hekk, aħna ngħinu lil kulħadd. Għalhekk illi kif wedna fil-manifest elettorali se nkunu qegħdin innaqsu l-income tax biex ngħinu bis-saħħa lil familji middle class. Familji middle class li bdilna l-mod kif jgħixu f'dan il-pajjiż. Jekk qabel kienu jħallsu għat-trasport tal-iskola, illum dak jħallsu l-gvern. Jekk qabel kienu jħallsu l-miżati tal-eżamijiet, illum dawk jħallasom il-gvern. Jekk qabel kienu jħallsu għat-trasport pubbliku, dak illum huwa bxejn għal kulħadd. U dak it-tip ta' appoġġ mhux biss se nżommuh, imma se nżiduh. Iva, zidna children's allowance, imma l-ġenituri bit-tfal li jkomplu jistudjaw f'livell post-sekondarju, 50 jiem oħra se nagħtuhom l-ewwel pagament ta' 500 euro fis-sena. L-ewwel minn 3 pagamenti ta' 500 euro kull wieħed. F'Deċembru ħadtu l-ewwel pagament tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. Issa tieħdu ieħor. Uħalluhom jgħidu tal-oppożizzjoni illi qed tirċievu l-pagamenti għax-ġejja elezzjoni. Niggarantilkom li sena oħra ma jkunx hemm elezzjoni u nagħtukom ferm aktar milli se nkunu tajnikom sa issa. Għax qalbna qiegħda fil-post it-tajjeb, magħna tafu fejn qegħdin. Imma biex dan il-ġid ikompli tridu tibqgħu tażlu rappreżentanti li jappoġġjaw il-proġett ta' Malta flimkien. Kunsilliera lokali li jaħdmu għal-lokalità tagħhom u mhux kif irid il-Partit Nazzjonalista kunsilliera li jaħdmu biss għall-partit tagħhom. Rajtu f'dal aħħar jiem kif ramew letteralment lil wieħed minn tagħhom għax ma kienx lest illi jaħdem b'mod partiġan. Neħtieġu membri fil-Parlament Ewropew li jaħdmu għal-ġid ta' Malta u mhux għal-ġid tal-avvanz tal-karriera personali tagħhom fl-Ewropa, mhux rappreżentanti li l-uniku għan tagħhom u li jagħmlu l-gwerer kontra tagħkom. Għalulna u ma stawx jgħidulna li jridu jmorru Brussell biex jagħmlulna gwerra u jużaw il-mezzi kollha kontra tagħkom. Aħna morru Brussell biex infasslu l-politika illi taqbel lil Malta. Politika li tieħu ħsieb lil pajjiżna. Politika
li żżid l-opportunitajiet ta' tfal Awċin u Maltin, tfal li rridu nieħdu ħsiebhom u nofrulhom l-aqwa opportunitajiet hawn f'Malta hawnhekk ġewwa pajjiżna. U qegħdin hawn fl-imsida fejn irridu naraw li nlestu l-iskola l-ġdida li tingħaqad mad kbir ta' proġetti oħra għal din il-lokalità. Bħalma rridu nagħtukom l-aqwa ambjent. Il-proġett illi se jsir hawn irrevedejnieh biex inkun jinkludi ġewwa fih spazju miftuħ li huwa ferm akbar milli kellu jkollu qabel. Grazzi wkoll hawnhekk għall-insistenza u l-kontribut proattiv tal-Kunsill Lokali. Grazzi lilkom minn qalbi. U da tal-imsida se jkun l-ewwel proġett infrastrutturali li jinkorpora ġo fih ftehim għal 10 snin minn meta jitlesta biex isir xogħol fih ta' manutenzjoni. Jiġifieri mhux biss jitlesta il-proġett imma niżguraw illi meta jitlesta jinżamm fi stat tajjeb ta' manutenzjoni. Imbagħad dal-proġett se jkun ukoll jinkludi fih riġenerazzjoni tal-akwati f'xogħol ta' tisbieħ f'żoni ġodda ta' rikreazzjoni. Madwar 60% ta' dal-proġett se jkun dedikat għal spazji pubbliċi u miftuħa f'ambjent pjaċevoli fiċ-ċentru fil-qalba ta' din il-lokalità. Però fl-imsida kellna tim tajjeb ta' kunsilliera, tim li komplejna insaħħuh, tim maqut li lest ikompli jaħdem biex il-lokal jibqa' miex il-qoddim bl-appoġġ ta' kull wieħed u waħda minnkom għaliex ivalina il-politika hija għodda biex inwettqu il-ġid. Għalina l-politika qatt mijodda biex intajru lil xi ħadd min-nofs. U tattaraw, ma jridunix nitkellmu dwar dan, ma jridunix inkomplu nitkellmu dwar il-pjantana biex inkomplu mmexxu l-pajjiżna l-qoddim. Issa jien imma Prim Ministru u li għandi obbligu li nara li dal-pajjiż jibqa' dejjem miex il-qoddim u li nibqa' immexxih il-qoddim. Tafu, rajtuni nitkellem u nwieġeb dwar kollox fejn nemmen li ċerta proċeduri ma saru sew fejn inżeraw id-dubji jista' jattakkani kemm irid l-establishment. Għax se nibqa' nitkellem u se nibqa' naġixxi għaliex dak huwa dmir tiegħi bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Imma fuq kollox xejn mhux se jwaqqafni milli nkompli naħdem milli nwettaq il-pjan li għażiltu intom. Iżda biex nagħmel dan għandi bżonn l-għajnuna ta' kull wieħed u waħda minnkom. Ħadd ieħor iwiet illi jagħmel gwerra għaddisa kontrina. Imma aħna irridu nwedu li se naħdmu flimkien fi spirtu ta' għaqda nazzjonali għal ġid tal-Awċin u tal-Maltin kollha. Mela jekk intom ukoll favur il-paċi u mhux favur il-gwerra, jekk anke intom favur il-ġid u mhux il-ħsara, jekk anke intom favur pajjiżkom u mhux favur l-establishment, kunu pon wieħed maqut kalmi ħafna imma sodi maqudin inkomplu nagħmlu l-ġid, se nkomplu nkunu l-forza tal-progress pajjiżna, il-pajjiż tas-suċċess flimkien. Is-saħħa lill-Imsidjani, is-saħħa lill-Awċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Fit-tmiem din l-attività politika, infakkarkom fl-attività ta' għada fis-6:30 ta' filgħaxija
fir-Rialto f'Bormla. Nhar il-ħamis fl-istess ħin fiċ-ċentru Laburista ta' Marsa Xlok. Il-ġimgħa fis-6:30 ukoll f'Misraħ il-Kebbiż Santa Venera. Is-Sibt fis-6:30 ta' filgħaxija attività politika fil-Pjazza tal-Qala u l-mas rally tal-ħadd li ġej fil-Pjazza tal-Mossa b'diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna, insellmilkom u nixtieqilkom il-lejl tajjeb.